Is-sena d-dieħla l-Belt Kapitali Valletta se tkun fiċ-ċentru tal-attenzjoni internazzjonali kif se tospita s-26 edizzjoni tas-Summit Globali tal-World Travel and Tourism Council. It-ħabbira saret waqt iċ-ċerimonja tal-eluq tal-edizzjoni ta' din is-sena f'Ruma it-3 wara nofsinhar. Is-Summit Globali tad-WTTC magħruf bħala l-laqgħa ewlenija tal-mexxejja globali tat-turiżmu se jkun ospitat mill-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu u l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. L-akbar summit tat-turiżmu li qatt sar fil-Gżejjer Maltin fuq medda ta' 3 ijiem se jlaqa' flimkien uffiċjali għolja mis-settur pubbliku u privat biex joħolqu kollaborazzjoni ġodda, jixprunaw investimenti sostenibbli u jtennu l-irwol kruċjali tal-ivvjaġġar u t-turiżmu fl-ekonomija globali. Id-Deputat Prim Ministru, Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Burch laqa' din it-tħabbira bħala mument ta' sodisfazzjon għall poplu f'Malta li jikkonferma r-rwol dejjem jikber tal-pajjiż bl-arfien u l-iżvilupp tal-industrija tat-turiżmu madwar id-dinja. 1000 persuna ser ikollna l-opportunità li nuruhom il-pajjiżna, nuruhom investimenti u anke inizjattivi ġodda li nistgħu nwettqu flimkien sabiex dejjem inkomplu ntejbu is-servizz, il-prodott turistiku tagħna u allura jkompli jkun mutur ewlieni fl-ekonomija Maltija. L-Aġent Uffiċjal Kap Eżekuttiv tad-WTTC Gloria Guevara qalet kif qed jiġi mbassar li din is-sena t-turiżmu u l-vjaġġar f'Malta se jikkontribwixxi 3.6 biljun euro fl-ekonomija, 43.5% aktar mill-livelli ta' qabel l-2019. L-Uffiċjal Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Karlo Mikallef innota li s-Summit Globali tad-WTTC fil-Belt Valletta huwa kkonferma b'saħħitha tar-rwol ta' Malta fix-xena turistika dinjija.